San 71 li għadna kif rajna, fatt qed isir wieħed mill-favoriti tiegħi. Is-San tax-Xieħ. Però veru, tibda tara tgħid vera, hekk għandi bżonn dan il-għajnuna minn Alla. Tajjeb, Mattew 23, żewġ sentenzi osra, ma kif jgħidu l-essenza fil-fliexkan iż-żgħar isimgħu. Gwajja likom, skribi u farizej ipokriti, għax taxru in-nanieħ u xxibtu l-kemmun, imma traskurajtu l-ħwejjeġ aktar importanti tal-liġi, il-ġustizzja u l-ħniena u l-fedeltà. Imma dawn l-ħwejjeġ mestkom għamiltu u dawk l-oħrajn ma titraskurawhomx. Gwidi omja, s-saffu nemusa, imma mbagħad tibelgħu ġemel. Missina smawiet, inti taf il-qalb tagħna, tafha bħal-ktieb miftuħ m'hemm xejn moħbi quddiemek u aħna narfu kemm huwa essenzjali illi il-ħajja tagħna ngħixuha quddiemek. Alla omnixjenti, Alla li taf il-ħruġ u dħul tagħna, li taf ħsibijietna mill-bogħod, l-intenzjonijiet tagħna, l-atti kollha tagħna. Il-ħsibijiet tagħna. M'hemm xejn li huwa mistur għalik. U dan mulej iferraħna għaliex nafu li aħna fina nfusna dgħajfin, ma inti taf ukoll illi l-qalb tagħna hija mogħtija lilek. Meta nisbaljaw, meta nisvijaw, dan huwa minħabba d-djufija tagħna. Saħħaħna mulej. Saħħaħna, invigorana fl-ispirtu tagħna, fortifikana fir-ruħ tagħna ħalli nfittxuk aktar u aktar skont l-istedina tiegħek li dwara għadna kif kantajna. Inti tordnalna fittxu il-wiċċek. Fittxu il-wiċċi. U aħna mulej nirrispondu iva il-wiċċek aħna rridu nfittxu. Għaliex nafu illi fil-preżenza tiegħek hemm il-milja tal-ferħ. U għaldaqstant nitolbuk mulej biex tkompli tgħallimna l-modijiet tiegħek lilna l-kbar, kif ukoll iż-żgħar tagħna l-adolescenti tagħna, kompli mulej mexxina fil-modija ġusta tiegħek. U dan nitolbuh għall-glorja ta' ibnek Ġesu. Amen. Hemm ħafna affarijiet faċli li nistgħu nagħmluhom u fatt nagħmluhom minn ġurnata l-oħra, però isimgħu x'qal wieħed oratur tal-Greċja antika jismu Demostema, smajtux bih? Dajdu kien il-aqlaq imma kien oratur qawwi u kellu ħsibijiet ħafna drabi profondi jgħid xejn mweħfef milli tqarraq bik innifsek. Xejn mweħfef milli tqarraq bik innifsek. Għax kull ma l-bniedem jixtieq jemnu wkoll bħala verità. U din narawha sikwit, pereżempju, in-nies ta' madwan u aħna konna hekk jiġifieri, jiena kont nirraġuna pereżempju ma xejn mmur l-infern, u allura kont nemmen missej l-infern. Ma kont imqarraq qabel ma konvertejt, qabel ma dort lejn Ġesu Kristu, kont qiegħed ngħix f'ingann trement. U l-bniedem hekk hu. Il-bniedem baħar jaqsam bejn l-opinjoni tiegħek u r-realtà. Aħna naħsbu li l-opinjoni tiegħi, il-fehma tiegħi hija korretta. Ma jfissirx hekk ovvjament. Allura jridu noqogħdu attenti illi ma nkunux passiġġieri fuq il-bastiment tal-boloħ. Il-bastiment tal-boloħ kiteb dwar, anzi huwa titlu ta' poeżija li twaqqaċċajt lill-umanità, lit-tobba, lill-periti, lin-notara, lill-nisa tad-dar, il-kulħadd. Kitibha Sebastian Brandt fit-tmiem is-seklu 15, għada famuża sal-lum, illi dana iwaqqaċċajt il-lilna l-koll illi nħobbu ningannaw bina nfusna. Infatti f'nofs dil-poeżija tiegħu jgħid in-nies tad-dinja jixtiequ ikunu mqarqa. In-nies tad-dinja jixtiequ ikunu mqarqa. Din is-sitwazzjoni tal-umanità. U allura qed insaqsi aħna bħalhom. Aħna bħalhom. Jekk qed insegwu d-dawl, jekk qed insegwu l Ġesu Kristu, maħniex. Imma tajjeb ngħidu ħanaraw daqsxejn.
fid-dawl ta' dan li kellimna Ġesu Kristu. Illi qed jindirizza hawnhekk il-Fariżej fis-smieħ tad-dixxipli tiegħu. Id-dixxipli qed jisimgħu x'qed jgħid. Ġewwa wkoll jistgħu jiggwadanjaw kif ħanagħmlu aħna dalgħodu minn dak li qed jindirizza lin-nies illi kellhom kienu fingan kbir. Kienu maqbudin f'din il-laqbuta ta' ngan laqqas biss kienu jafu li jinsabu daqshekk imqarqin. Il-Fariżej dakinhar fi żmien Ġesu infatti kien unur, kien ġieħ illi dak li jkun tajdlu Fariżew. Kien ħaġa għax il-Fariżej kienu la crème de la crème l-aħjar nies fis-soċjetà. Illum meta xi ħadd jgħidlek Fariżew hija xi ħaġa ta' għajb u ta' mistħija. Il-kelma bidlet il-tifsira tagħha kompletament. Dakinhar kienet xi ħaġa li tieħu pjaċir biha, illum alla ħadd xi ħadd jgħidlek li inti Fariżew. X'ġara allura? Li ġara huwa li Ġesu faqarhom il-bużżija. B'da diskors tiegħu kixifhom illi l-ispiritwalità tagħhom bil-pożi kollha tagħhom kienet spiritwalità falluta. Ġil nisimgħu dwar każijiet ta' nies supposta bena u għandhom in-negozji u mbagħad bħal sajjetta fil-brazzi iddikjarat fallut. Vera? U dak li ġara. Irridu noqgħdu attenti allura illi ma nkunux passiġġieri fuq il-bastiment tal-boloħ. Il-reliġjużi folots fi żmien Ġesu u fi żminijietna huma folots u falluti proprjament għax jaqilbu l-prijoritajiet. Dak li huwa importanti iwarbu fil-ġenb. Dak li huwa trivjali jew dettall jonfħuh u jkabruh u jagħmluh bħala l-ħaġa essenzjali. Jaqilbu il-prioritajiet. L-importanti jagħmluh trivjali, id-dettalji jkabruhom u jagħmluhom essenzjali. Per eżempju, niftakarni jiena kemm kienet importanti illi nhar ta' ġimgħa ma tikolx laħam. Dil ħaġa illi dettall ivvintat u impost fuq in-nies ara ma jfettilek x'tiekol il-laħam nhar ta' ġimgħa. Ma dawn l-istess nies li vvintaw din ir-regola imbagħad ippersegwitaw u qatlu tant nies kif qal Ġesu f'ismi stess. Jaħsbu li qegħdin jaqdu lill-Alla, ġifieri għandna hawnhekk allu kollox maqlub sotta sopra. Kollox maqlub rasu l-isfel. U għamek tibda tinduna, jien ġenwinament Alla. Dak li huwa importanti, qiegħed inżommu importanti, u d-dimi bla ma nidħol f'isqaqien jew nisvija f'affarijiet oħra. Dawn il-Fariżej, skużawni, dawn jikkonċentraw fuq dak li mhuwiex sinifikanti, dak li huwa dettall. Għaliex jagħmlu hekk? Għaliex in-nies jagħmlu hekk? Għaliex jieħdu pjaċir iqarqu bihom infushom daqstant biex jagħtu impressjoni ta' tjieba. Jafu fihom infushom li mhumiex tajbin. Imma jridu jimpressjonaw il-ħaddieħor u dan l-aġir allura iservi biex konvenjentement iwarbu l-kwistjonijiet kruċjali u kbar tal-fidi. Il-Bibbja turina għal dawk li jaqrawha sinċerament u jixtiequ jitgħallmu r-rieda t'Alla, il-Bibbja tenfasizza ċertu affarijiet u tridna li nkunu konċentrati fuqhom. Allura, meta Ġesu hawnhekk qalilhom illi għoja għalikom skribu Fariżej ipokriti għax tagħtu d-deċmi fuq in-nani u xibtu l-kammun. Din ma stax ma niftakarx jiena. Bħalissa fil-terrazzin għandna il-sari bil-nanieħ u bil-ħabaq. Tafu x'kienu jagħmlu dal-Fariżej? Għal kull 10 werqiet li jaqtaw minna, jgħidu waħda minnhom din irrid nagħtiha lill-Alla. U kemm tiswa? Mill-leżmu. Tiftakruhom mill-leżmi? Tifhem. Tant kienu jittu fid-dettall ta' dan iċ-ċuċati
ċoċati. Illi mbagħad traskurajtu il-ħwejjeġ aktar importanti tal-liġi. Ġesu mhux qed jgħidilna biex inkunu bħalli kieku għax ovvjament anke l-Bibja hemm kmandamenti li huma ripetuti u enfasizzati. Hemm kmandamenti li huma msemmija. Tajjeb ġifieri hemm kollox fil-proporzjon tiegħu. Darba meta il-wieħed Puritan saqsewh u inti daqskemm inti fit u daqskemm inti preċiż kollox titsewwa, x'qalilhom? Għalhom jiena nservi lill-Alla preċiż. Ġesu mhux qed jgħidilna biex inkunu traskurati fl-affarijiet sekondarji, għad tifhem. Imma ma nistgħux nikkonċentra fuq il-ħwejjeġ sekondarji u terzjarji għas pejjeż ta' ħwejjeġ li huma primarji, li huma fondamentali, li għandhom ikunu ħanejdu hekk il-pedament tal-ħajja tal-fidi tagħna. Infatti Ġesu f'Mattew 5 jgħid illi kull min jannulla wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti, jiġifieri iwarbu fil-ġenb, u jgħallemek lin-nies se jkun imsejjaħ l-iżgħar f'saltnet ismewiet. Imma kull min jagħmilhom u jgħallimhom dan se jkun imsejjaħ kbir f'saltnet ismewiet. Ma tistax timmissja l-messaġġ hawnhekk. Ġesu qed jgħid illi l-kbar, in-nies kbar fis-saltna tal-Alla huma n-nies illi jirċievu it-totalità tal-kelma tal-Alla u jipprattikawha kollha kemm hi, kollha kemm hi. Ma il-problema tal-Farizej kienet illi warbu il-ħwejjeġ fondamentali, ħwejjeġ li kienu ħajdu hekk il-qalba, il-qofol tal-mixja tagħna malla dik warbuha. Allura tistgħu timmaġinaw ġifieri meta tara dal-Fariżew qiegħed jgħott il-weraq biex jara kemm irid jagħti deċmi lit-tempju issa dan weraq kemm ħajtella xejn. Qed tifhem, ftit li xejn. Fil-qosor Ġesu qed jgħidilna, qed jiġbdilna l-attenzjoni fuq dak li huwa essenzjali. Tgħidu li x'inhu l-essenzjali? Ġesu jgħidilna ċaru tont. L-essenzjali huma ġustizzja, il-ħniena u l-fedeltà. Il-ġustizzja hija li aħna ngħixu ġustament quddiem Alla, illi ngħixu skont il-kmandamenti tiegħu. F'Luqa kapitlu 1 vers 6 nisimgħu f'koppja il-ġenituri ta' Ġwan il-Battista illi jgħidulek illi dawn it-tnejn kienu ġustu quddiem Alla, jimxu bl-ħtija fil-kmandamenti u l-ordinanzi kollha tas-sit. Dik l-istampa sabiħa illi Ġesu qed ipoġġi qudiemna. Illi nimxu fil-kmandamenti u l-ordinanzi kollha tas-sit. Ma għandna ebda dritt illi nwarbu l-kmandamenti li huma ħanidu hekk tqal imma biex impattu mbagħad nikkonċentraw fuq iċ-ċuċati. Ġesu dak li qed jikkritika hawnhekk lejxien ġust, il-ġustizzja. Ġeremija 9 il-mulej nnifsu jitkellem u jgħid ħalli min jiftaħar b'dan illi jifhem u jafni. Illi jiena s-sit li nipprattika l-imħabba fidila, il-ġustizzja u l-ħaq fuq l-art. Għax b'dawn il-ħwejjeġ jien nitaxxaq jgħid is-sit. Alla jitaxxaq. Jew pjaċir illi jagħmel dak li huwa ġust, dak li huwa tajjeb, dak li huwa sewwa konsistentament il-ħin kollu. U allura min fostna l-bnedmin ħajoġib l-Alla dawk li jixbħuh f'dan il-rigward. Il-ġustizzja, Ġesu jsemmu wkoll il-ħniena. Il-Fariżej kienu neqsim il-ħniena. Kienu ħsiebhom biex jiġġudikaw il-ħaddieħor m'intix bħalna m'intix tal-istess kalibru tagħna. Il-marmalja lin-nies kienu il-marmalja li ma tafix il-liġi u ma kienu jafuha ma kienux osservawha. Il-ħniena, il-kumpassjoni li il-qalbek toħroġ għal dak li jkun meta taraħ batut, meta taraħ fil-bżonn, illi tieħu azzjoni, il-modrija f'takku fis-Samaritan it-tajjeb. Illi waqaf fil-vjaġġ tiegħu biex jgħin wieħed li ma kienx tar-razza tiegħu. X'messaġġ relevanti għalina llum meta Malta hija litteralment fgata bin-nies. Nies barranin. X'qed tgħid dwarhom dan nies barranin? Il-Filippini, l-Indjani, l-Afrikani. X'qed kif tqishom? Kif tqishom? Bħala skampli?
li jeħtieġ inkaċċuhom il barra, jew nies li qed jagħmlu bħal magħmul mis-sirrijiet meta kienu bil-ġuħ, in-nannu tiegħi l-ewwel wieħed mix-xahar għawdex siefer l-Awstralja biex isir nies u jaqla l-ħobs għall-familja tiegħu. Dawn qed jagħmlu bħal magħmlu mis-sirrijietna. Allura fejn hija l-ħniena? Fejn hija l-ħniena? Ejdu noqogħdu attenti l-aħwa. Ġesu waqt li qed iċanfar il-Fariżej qiegħed ħallina nisimgħuh u għamel appunt illi nisimgħuh. Eżajja 1:17 Alla jgħid talmu għamlu t-tajjeb. Fittxu l-ġustizzja. ċanfru lill-oppressur, dak li jakkas il-ħaddieħor, jipprova jisfruttaħ, jipprova japprofittaruhu minnu. ċanfruh lill-oppressur. Iddefendu lill-tim. Lill-orfni. Iddefenduh għax dak huwa helpless. Ma jista' jagħmel xejn għadu żgħir. Aqbżu għall-armla. Hawn nies illi huma fil-bżonn, jekk niftħu għajnejna nindunaw minn huma. Ġuż qed jgħidilna illi waħda mill-pedamenti tal-fidi tagħna li nipprattikaw il-ġustizzja u l-ħniena. U l-ħniena. Magħha wkoll il-fedeltà. Il-fedeltà ġifieri li inti tonora il-patt u kwalunkwe ftehim li tkun għamilt. Sakemm dak il-ftehim jonora Alla, onoraħ. Onoraħ. Alla ma jiksirx il-patt tiegħu magħna. U jridna nkunu bħalu. Illi jekk tħallna għal kontratt jew żwieġ jew kwalunkwe ħaġa fejn hemm rabta, dik ir-rabta nżommuha. Dik ir-rabta nonorawha li nkunu leali, mhux tradituri, illi tkompli f'dak li huwa sewwa. Se huwa impjieg, dak l-impjieg inti twettqu b'sens ta' bżulija u responsabilità, se huwa żwieġ, jekk inti għażilt mara jew raġel biex tgħix miegħu ħajtek kollha, onora dik ir-rabta bil-fedeltà tiegħek. Se huwa dixxiplar. Ġesu qal jekk intom tkomplu fil-kelma tiegħi, tkunu mbatta bil-ħadd ix-xibli tiegħi. Ħafna nies jibdew ma jkomplux. Taraw il-fedeltà skont kif tkellem is-salmista fejn jgħid into sit mhux se tirrifjuta l-modrija tiegħek minni. L-imħabba fidila tiegħek u l-fedeltà tiegħek se jassuni kontinwament. Is-salmista huwa ferħan illi jaf illi Alla bil-fedeltà tiegħu għax iwiegħed u ma jiksirx il-wegħda tiegħu se jassu, se jżommu. Se jipproteġih taħt il-ġwinħajn eterni tiegħu. U aħna nagħmlu l-istess. Il-fedeltà. Dawn Ġesu qal huma importantissimi. U rridu nikkonċentraw fuqhom il-ġustizzja, il-ħniena, il-fedeltà. Min jinsa dawn il-prinċipji bażiċi ħanidulhom kolonni dawn. Kolonni fit-tempju tal-verità. Min jinsa dawn il-prinċipji bażiċi tal-liġi x'jispiċċa jagħmel? L-ar għaru każijiet. Jippretendi li huwa reliġjuż, jippretendi li huwa sewwa u jispiċċa jagħmel l-ar għaru każijiet. Għandikom każ wieħed. Meta l-Lut miftehmin bejniethom bi brikkunaġni u bejra grassa u mibeda lejn Ġesu, iridu joqtluh. U gżawh u ħaduh għand Pilatu, imma Ġwanni 18 jgħidilna il-Lut infushom ma daħlux fil-pretorju, fil-palazz tal-gvernatur. Sabiex ma jitniċċsux, iżda jkunu jistgħu jieklu lejt. Nies li pretendu li huma l-krema tas-soċjetà, qegħdin bħal kelb tal-kaċċa iridu joqtluh il-Ġesu, li huwa innoċenti, li huwa ġust, li huwa l-uniku bniedem perfett li jgħix fostna. Imma ma daħlux fil-pretorju għaliex, għax ikunu kissru liġi ċkejkna li ma jmux jitħaltu mal-pagani u allura ikunu ċeremonjalment maħmuġin. Imma biex jiklu lejt u jistgħu jipparteċipaw fil-festa tal-lejt, kienu il-ħsib rridu joqtlu. Qed taraw? Meta tinsa il-ġustizzja. Kif messhom trattaw il-Ġesu? Bil-ġustizzja. Huwa bniedem ħanin,
bniedem qalbu tajba, bniedem li qed ifejjaq in-nies, bniedem li qed jgħallimna it-triq talla. U jgħidluh. L-istess jiġri meta nitilfu l-boxra. Hawn nies illi jitilfu l-boxra nibdew naqdu lilna nfusna flok ma naqdu lil Alla. Il-Fariżej l-lan l-iskop kollu ta' ħajjithom kien illi ħaddieħor jarhom u jisemmilhom u jirċievu dawn il-tislim rispettuż f'sali pit-toroq u fis-sinagogi u jfittxu l-aħjar postijiet fis-sinagogi, dik kienet ħajjithom. Illi jaqdu lilhom nfushom, illi jidru sbieq quddiem in-nies. Però nitalmu mill-istorja meta l-Knisja ta' Kristu kibret ilha rasa. U dan ngħidu b'tispeċi kbita ġifieri. Għami vera qalbi tinasar meta naqra x'ġara fil-passat. Meta l-Knisja supposta Ġesu Kristu kibret ilha rasa. Bdiet l-Inkwiżizzjoni taħqar in-nies, takkużhom fals, toqtolhom, tixjithom il-ħabs. Il-kruċjati għax ridu l-Ġerusalemm. Ridu l-art imqazza. U allura joqtlu lit-toroq il-Musulman u ma tagħmel sem meta tikbirlek rasek u tinsa l-ġustizzja tibda tagħmel affarijiet illi anke xi ħadd normali jinduna jgħid xi niżrijiet qed jagħmel. Flok ma nkunu l-Knisja Pellegrina fit-triqna lejn Sion insiru dak li kien magħruf bħala l-Imperu Qaddis Ruman. L-Imperu Qaddis Ruman. Li xaħat qal la kien imperu, la kien Qaddis laqas kien Ruman. Il-Knisja ntilfet f'din il-bużżieqa fantastika ta' bluwa u ta' ngan biha nfisha. Ġesu mhux biss qiegħed jiftilna għajnejna. Issa nistgħu ħarsu lura u ngħidu hekk ġara. Ġesu għandu raġun. Il-Fariżej issodisfaw irwieħhom hawn l-żball, li issodisfaw irwieħhom billi ffukaw fuq dak li huwa inċidentali u estern. Dak li jidher minn barra fil-waqt li jirreżistew it-tifsira spiritwali tal-liġi. It-tifsira spiritwali. Il-liġi meta tgħidlek la toqtolx ma jfissirx toqtol bil-pistola jew bis-sikkina. Ma dik ukoll. Ma li tobot il-proxmu tiegħek f'qalbek dak huwa qtil. Li tirrabja l-ħuk mingħajr raġuni dak huwa qtil. Dak warbwa min-nofs. Anais Nin li kienet mara tħobb taħseb aħna ngħidulha filosfa. Moderna, ġifieri mietet 50 sen ilu biss. Qalet dwar in-nies ta' madwarha, dwar is-soċjetà meta evalwat is-soċjetà li fiha għexet. Qalet mhux il-verità riedu, imma illużjoni li setgħu jissapportu jgħixu biha. Mhux il-verità riedu, imma illużjoni li jissapportu jgħixu biha. Ara ma nkunux dat tip ta' nies. Illi qegħdin nħaddu illużjoni flok ma niġu wiċċ imwiċċ mal-kelma t'Alla li tixlina, illi toffrinna l-maħfra, illi wkoll tikkonfortana u tferraħna. Ġesu jinsisti fuq il-prioritajiet tajba. Ġesu qed jgħidilna dak li huwa importanti tuħ l-importanza tiegħu. Dak li huwa inqas importanti għamluh. Imma taqilbux kollox bħal meta għandek piramida taqliba rasa l-isfel, mhux ħażhom il-piramida rasa l-isfel. Infatti jgħid li intom taxru jew tagħtu d-deċmi, taf x'huma d-deċmi, il-Lut kellhom din sistema mandata minn Mosè illi għal manteniment tal-Leviti u l-qassisin li kienu iservuhom fit-tempju u anke għal restawrazzjoni tat-tempju biex iżommuh u jmantnuh, kien hemm sistema li tinġabar ċerta tassazzjoni.
komplikata, ġifieri kien tinġabar regolarment imma mbagħad pereżempju kull 3 snin kienu jitħallsu għexur aħna għexur ngħidulhom bil-Malti jew deċmi. Tifhem li trid. Ġifieri tagħti 10% mill-total tiegħek. U infatti f'Malakija jgħid li min ma jħallashomx id-deċmi qed jisraq lill-Alla. Qed jisraq lill-Alla. Iżrael kien teokrazija, kien gvernat minn Alla. Alla was sultan u kien hemm is-sultan David, Salamun u l-bqija bħala ir-rappreżentanti tiegħu. Aħna ngħixu llum il-ġurnata taħt gvern li kif tafu u tafu żgudi, jiġbor it-taxxi. Tiegħi u tagħkom, jiġbor it-taxxi. U sewa jagħmel. U għandu dritt għalihom it-taxxi. Għax altrimenti la jkollna toroq, la jkollna servizz mediku b'xejn, la jkollna qed tifhem. Il-gvern għandu bżonn it-taxxi biex jaħdem bihom. U allura il-kwistjoni li kultant tinqala hija illum jridu ħasshom id-deċmi. Le, it-testament il-ġdid ma jordnahomx id-deċmi. Li huwa enfasizzat fit-2 Korintin 8 u 9 hija illi nagħtu għotjiet, iva, għotjiet finanzjarji, volontari, għax irrid mhux għax iġġielni jew jisfurzani ħaddieħor. U nagħti b'ġenerożità, din hija prinċipju importanti. Nagħti b'ġenerożità, mhux bitqanċiċ. Qed tifhem? Imma nagħti b'ġenerożità, nagħti mill-qalb u mhux għax imġiel, nagħti b'allegrija, infatti Pawlu jgħid Alla jħobb lil min jagħti b'allegrija. Bil-ferħ, għax jaf li se jferraħ il-ħaddieħor bil-għotja tiegħu. U wkoll nagħtu fil-proporzjon tal-introjtu tiegħek. Jekk inti taqla minn 100 euro fix-xahar, għati parti żgħira minn dik il-dana, minn dik l-introjtu tiegħek. Jekk taqla 8,000 fix-xahar, ma tipretendix tagħti daqs min jaqla 800 u x'vera. Skont il-proporzjon, dan huwa ċar fl-iskrittura, nasab ikun abbuż jekk xi ħadd jipprova jgħidilkom li titagħtu d-deċim. Ġifi apparti li għandkom il-paga wara li ħallastu t-taxxa u spejjeż oħra minnha, illi jiddomanda li terġgħu tħallsu 10% lill-Knisja. Le, Alla issa bħala nies maturi tajjeb qiegħed jappellana biex iva l-Vanġelu hemm bżonn li jxandar, hemm bżonn li jibqa' jilħaq ġnus oħra biex il-Knisja tiffunzjona għandha bżonn l-ispejjeż tagħha u allura ħallija f'idejna biex aħna nagħtu b'ġenerożità mill-qalb u b'sens ta' ringrazzjament. Faċilment illum il-ġurnata niltaqgħu ma' nies li ssibhom stretti jagħtu d-deċmi u jiftaħru li jagħtu d-deċmi u jsemmu għal kulħadd li jagħtu d-deċmi. Ġifieri wara minuta li tkun iltqajt magħhom ħajajdulek. Qed tifhem? Probabbilment jgħidu tagħti d-deċmi inti għax jien nagħtihom. Qed tifhem? Ġifieri hawn nies li qegħdin ħarku rashom, jafu x'qed ngħid. Qed tifhem? Imma imbagħad iva jagħtu d-deċmi imma mbagħad fejn hija l-imħabba, fejn hija l-umiltà, fejn hija l-qdusija personali. Idu għadu attenti l-aħwa. Illi ma niżolqux fin-niexef. L-ipokriti reliġjużi, dawn li għandhom spiritualità falluta, tajjeb, jesibixxu inkonsistenza grassa. Mhumiex konsistenti. U mhux konsistenti għax forsi darba żel u ta' ma bħala stil ta' ħajja mhumiex konsistenti. Issibhom skruplużi fit-dettalji u omja għal doveri primarji. Joddu l-weraq tan-nanija kif għadna, il-weraq tan-nanjih qed biex jikkalkulaw imma mbagħad issibhom bil-lanżita u nuqqas ta' maħfra lejn proxmu tagħhom. Ġesu fil-Ġwanni 8 qiegħed hawnhekk jipprova jiftaħ għajnejn is-semmija tiegħu u qegħdin jirreżistuh u jgħidulu qalulu Abramu missierna. U Ġesu qalilhom kieku intom ulied Abram ma ċċettajx din il-klejm tagħhom. Ġifieri għandna każ hawnhekk ta' kemm il-bniedem iħobb iqarraq bejn nifsu. Assumew m'hemmx dubju aħna ulied Abram. Ġifieri għax fiżikament kienu jiġu minn Abram kien il-buż nannu tagħhom. Qed tifhem?
Aħna li ta' Abram. U Ġesu qal kieku Abram kien missierkom, kontu tagħmlu l-opri ta' Abram. Kif mex Abram, timxu intom ukoll. Immissa qed tfittxu li toqtluni. Bniedem li jettilkom il-verità li smajt minn Alla, dan m'għamlux Abram. Għadin tgħidu intom li ta' Abram. U qed tippruvaw toqtluni. Xi inkonsistenza. Inkonsistenza bla rażan. Għaliex? Għax il-kmandamenti talla miġbura fil-qosor f'għaxra, wieħed minnhom jgħid ċaru tont, la toqtolx. U Ġesu qed jgħid tippruvaw toqtluni. Kull darba tippruvaw tħaġġruni. L-inkonsistenza ta' dawn nies hija xi ħaġa terribbli. Terribbli. Apparti minn hekk ukoll sikwit ta' rom żelużi fin-naqriet u s-sekondarju frattant jittraskuraw id-dmir fondamentali lejn Alla u l-proxmu. X'inhu għad-dmir fondamentali? Konna nġbru f'sentenza waħda. Mosè għamlilna pjaċir jgħidilna fid-Deuteronomju 10 vers 12. Jgħidilna, u issa Iżrael. X'irid minnek il-mulej Alla tiegħek? X'irid minnek il-mulej Alla tiegħek? Ħlief li tibża mis-sit Alla tiegħek. Dik l-ewwel ħaġa. X'inhi l-biża tal-mulej? Illi inti tant tħobbu u tirrispettah lil Alla, illi bebda mod ma titoffendih. Dik għal-biża tal-Alla. U Alla tgħidu dan huwa il-krema ta' kollox. Illi inti tibża mill-mulej Alla tiegħek. Timxi fit-traqatu kollha. Mhux tażel jogħġbok u twarrab timxi fit-traqatu kollha, tħobbu u sservi lis-sit Alla tiegħek b'qalbek kollha u bruħek kollha. F'sentenza waħda, Mosè ġabar il-qofol ta' kollox. U għandna ħafna eżempji ta' dan biex żgur ma nisvijawx. Ġesu jridna nimxu f'dik it-triq dejqa li twassal għal-ħajja, imma kemm hemm probabbiltajiet u ċansijiet li nisvijaw il-barra mit-triq. Mhux hekk ġralu l-Pellegrin fl-istorja famuża ta' Bunyan, kemm il-darba ħareġ il-barra mit-triq, daħal f'wita minn għalih ħajamel shortcut u jispiċċa fil-palazz tad-disprament. Kemm il-darba. Faċilment li aħna nqarqu bina nfusna, Demostene kellu raġun, iva. L-eħfef ħaġa li nistgħu nagħmlu hija li nqarqu bina nfusna, rridu nqogħdu b'sabajnejn, rridu nkunu viġilanti. Il-kwistjoni kollha hija kif qal Mosè illi inħobbu lill-Alla. U jekk tħobb l-Alla, ħatħobb il-proxmu tiegħek. Għaliex? Għax fil-proxmu tiegħek Afrikan, Asjatiku, Ewropew, għandek iġbija Alla. Għalhekk ma nagħmlu statwi aħna. Għax l-istatwi li tagħna Alla huma statwi ħajjin. Qed naħares lejk, qed nara ġbija Alla fik. Tista' tkun fqir, tista' tkun ignorant, tista' tkun minn Zimbabwe, ma nafx minn fejn lajt. Imma illi tħobb l-Alla u allura l-proxmu tiegħek. Għaliex il-proxmu tiegħek huwa magħmul ġbija Alla. Xi ħadd għaref Sant Wistin. Jew aħna nħobbu nsejħulu Wistin ta' Ippona. Darba qal ħobb l-Alla u għamel li trid. U kolli ngħid laqat il-musmar fuq rasu. Meta ngħidha lin-nies din, b'mod kurjuż qishom jisimgħu l-aħħar parti tagħha. U l-ewwel parti ma jgħidux kasa. Kważi dejjem jiġri hekk. Ħobb l-Alla u għamel li trid. X'jiġifieri nagħmel li rrid? Ma jistax nagħmlu li rrid, qed tifhem. Dik tur it-tendenza tagħna li rridu nkunu l-sira. Qed tifhem. Rridu nkunu l-sira. Le. Alla qiegħed jistiednek, anzi qed jordnalek. Ħobbni. Il għaliex il-ferħ u l-milja kollha tiegħek u t-twettiq ta' ħajtek jinsab fija nnifsi. Alla li sawwarna b'tali mod li ma nistax nkunu sodisfatti jew kuntenti mingħajru. Ma nistgħux. Alla poġġa s-sens tal-eternità fi qlubna biex aħna nkunu nafu illi hu il-risq u l-barku kollha tagħna. Apparti minn hekk, il-priorità wkoll ta' dawn il-reliġjużi falluti
hija spiss sotto sopra. Kollox bil-maqlub. Għal darb'oħra biex jenna nsibu bħal profeta Mikea illi jgħid uriekom bniedem x'inhu sewwa. Orrajt mela. X'inhu sewwa? Fil-fema ta' Alla, x'inhu sewwa? Għax hekk ikollna nagħmlu daqsxejn ta' questionnaire, kulħadd joħroġ bl-idea tiegħu ta' x'inhu sewwa. Speċjalment jekk nifirxu mbagħad man-nies hemm barra. Tifhem, imma uriekom bniedem x'inhu sewwa u x'jirrikjiedi s-sit minnek. X'qed jitlob minnek Alla? Ħlief li tagħmel il-ġustizzja u tħobb il-ħniena u timxi bl-umiltà mal-Alla tiegħek. Qegħdin tindanaw xi ħaġa li Ġesu qal l-importanti il-ġustizzja, il-ħniena u l-fedeltà. L-istess ħaġa. L-istess ħaġa. Tagħmel ġustizzja, tħobb il-ħniena, timxi bl-umiltà mal-Alla tiegħek. Dawn il-reliġjużi fażulli ħansejħulhom hekk. Illi jippretendu li huma ħobshom maħbus u żejthom fil-kus, ma jonqoshom xejn, bedu qed jgħixu ġo boqqa li mhix reali. Ma tirriflettix ir-realtà. Iħobbu jiffissaw fuq iċ-ċuċati. Jiffissaw fuq iċ-ċuċati għaliex jagħmlu hekk biex iberdu l-kuxjenza tagħhom. Biex iberdu l-kuxjenza tagħhom. Għall-inqas qed jagħmlu xi ħaġa faċli tista' tagħmilha, ma tiswilekx ħafna. Meta Alla qed jgħidilna illi noffru lil nfusna bħala il-ġisimna bħala sakrifiċċju ħaj, aħna tiegħu. Ma sax nagħti nofsni lil Alla, 3/4, aħna tiegħu. Tiegħu bil-ħolqien u tiegħu bil-fidwa. Bħal dak it-tifel illi darba għamel dan il-vapur bil-injam, ġie sabiħ, żebgħu u kollox ġifieri. Rabet l-spaga, mar fi xmara, l-spaga għatatlu tilfu dal-vapuret li kellu. Xaqar wara, miexi fit-triq u jaraħ ġo vetrina. Dak tiegħi għal. U daħala għalih. Għallu dak għal-beħ. U għallu kemm qed titlob tiegħu? Għallu 10 euro. Tifhem, it-tifel ħallas 10 euro, xi ħareġ fit-triq, għallu inti tiegħi għax għamiltek jien. U tiegħi għax xtrajtek. U dik għallu dak għal-kastana. Alla għamilna, għallu diġa aħna tiegħu. U Alla fdina, għallu doppjament tiegħu. Doppjament tiegħu. U allura il-domanda tal li aħna illi nimxu miegħu u nħobbu l-ġustizzja u l-ħniena u nimxu bl-umiltà miegħu hija domanda raġonevoli ħafna. Aktar u aktar meta nafu illi Alla qed jassigurana illi jekk aħna nimxu miegħu. B'dan il-mod se nsibu l-ogħla u l-aqwa kuntentizzar ruħna. Il-Fariżej ta' żmien Ġesu insew jew aħjar warbu dak li huwa kruċjali, dak li huwa indispensabbli, li huwa ma tgħaddix mingħajru, dak li huwa ċentrali, dak li huwa deċiżiv, dak li allura bih turi li inti vera wilt talla, jew inkella li m'intix. Ma sempliċement hija tirreġta. Ikunu tilfu kull sens ta' proporzjon. Kull sens ta' proporzjon. Apparti minn hekk. Il-perspettiva ta' dan nies ta' dan il-reliġjużi falluti hija mawġa. Għaliex tibda ssaqsi fejn hija sottomissjoni ferriħa li Alla. Tifhem. Il-Farizej infatti kienu jħobbu meta jsumu darbtejn fil-ġimgħa li jagħmluha ovvja li din isumu u jkerħu wiċċhom u jimxu bil-gaddum għax illum qed insumu. Dak it-tip. Allura m'hemmx sottomissjoni li Alla. M'hemmx dik is-sottomissjoni ferriħa li Alla. Wieħed jistaqsi fejn hija l-karità. Kienu jagħtu l-karità. Imma bxow għal ħaddieħor biex ħaddieħor iġab xbilhom. Fejn hija l-manswetudni? Dawn il-nies it-tip ta' nies iqumu għad-drittijiet tagħhom. Meta Ġesu aktar jirrikmanda li aħna nwettqu d-dmirijiet tagħna li ħaddieħor. Fejn huwa l-moħħ spiritwali li jintref għal fuq li Alla f'meditazzjoni ħienja. Fejn huwa talb u devozzjoni privata. Fejn hija s-sens li ma tpattijiex, ma tkunx vendikattiv.
imma toffri maħfra sinċira u fil-pront. Fejn is-separazzjoni mid-dinja. Dawn il-mistoqsijiet illi wieħed isqasihom lilu nnifsu jibda jinduna jiena ġenwin, jew jien minix. Irridu nkunu qalbina illi niffaċċjaw ir-realtà u mhux ngħidu nixtieq ma mhux l-infern. U allura m'issa l-infern. Dik x'raġunamentu. Il-fema tiegħek, inti tista' tpaspar u tagħmel li trid moħħok. Ir-realtà kif inhi. Illi Ġesu qal jekk wieħed ma jindimx ma jistax jidħol fis-salva smawiet. U infakkarkom l-indiema hija kontinwa. Mill-mument li tindem u ddulli Alla tibqa' tgħix ħajja niedma. Dawn in-nies però jiżolqu fin-nixef, ossessjonati fuq it-tentufiet u ma jarawx l-ofju. Vers 24 Ġesu jkompli jgħidilna gwidi omja li s-saffu nemusa mbagħad tibelgħu ġemel. Isna nitbismu u naħseb jiena hemm ċerta umorizmu biex kif kien jagħmel Charlie Chaplin. Tiftakrom il-films ta' Charlie Chaplin? Kien idaħħaq bil-films tiegħu. Imma jkun qed jikkritika n-naziżmu pereżempju, jew jikkritika l-abbużi li kienu jsiru fuq il-post tax-xogħol. U probabbilment Ġesu hekk qed jagħmel. Illi b'daqsxejn umorizmu Ingliżi iġibna f'sensina. Il għaliex dawn il-Fariżej kienu magħrufa illi jekk għandhom tazza ħalib qabel ma joxorbuha kienu jgħaddu l-passatur u jgħadduha l-passatur li ma tmux tkun waqgħet nemusa ġol ħalib. Għax dik in-nemusa hija ma jistgħux jikluha. U anke l-ġemel ma setgħux jikluh. Kienu wieħed mill-laħmijiet li ma setgħux jiklu. Mal-qarnit, mal-fenek, mal-ħanżi u ħafna annimali oħra. Ma ġemel Ġesu għażel l-iżgħar kreatura mal-ikbar kreatura li ma setgħux jittieklu. U Ġesu għalhom s-saffuna toqgħodu tgħaddu il-xorb tagħkom minn ġol passatur. Imbagħad tibilgħu ġemel. Ippruvaw immaġinaw. Raġel qed jibla ġemel. Titaq bil-fors. Imma tgħid kos. Ħana ġur ftakru il-bastiment tal-boloħ. Illi kulħadd jidhirlu li huwa xi granke. U kulħadd jagħmel iċ-ċuċati. Dik natura umana li rridu nassu kontra tagħha kif qalilna Demostena l-eħfef ħaġa li tista' tagħmel hija li tqarraq bik innifsek. Fid-dawl ta' kollu allura ta' id-denunzja ta' Ġesu l-edewa tal-Evanġelju ħansajħilha. Huma edewa tal-Evanġelju. Jixtieqna li nsaqsu lil nfusna ċertu mistoqsijiet. Pereżempju, aħna bħala dixxipli ta' Ġesu hemm proporzjon sabiħ f'ħajjitna. Meta proporzjon sabiħ. Pereżempju, issib Kristjani. Iffissat fuq l-evanġeliżmu. Ħlief evanġeliżmu u biex ikellmu n-nies dwar Ġesu ma ssibhomx jagħmlu. Imma mbagħad hemm ċans illi dawn nies ma jkunux jitolbu, m'hemmx rabta malla, m'hemmx tfittxija għal ħbiberija malla. Jiġru dal-affarijiet, jiġru. Jew forsi wieħed minn dawk li tisma' skos prietki imma qajla tieqaf 5 minuti biex tirrifletti fuq dak li smajt ħalli tiddetermina x'inhi l-korsa tal-azzjoni issa li smajt il-prietka. Xi misni nagħmel? Qegħdin nieħdu dak wara l-prietka għalhekk nagħtikom ftakru, nagħtikom dik il-minuta silenzju. Tkun il-bidu issa li smajt da. Xi misni nagħmel? Għaliex li tisma' mingħajr ma tagħmel ovvjament ġagu għalilna tkun qed qarraq bik innifsek, vera jew le? Jew forsi wieħed minn dawk illi tieħu pjaċir tattendi l-Knisja imma mbagħad għandek relazzjoni fjakka mal-ġenituri tiegħek, jew ma' wliedek, jew ma' martek. Rridu nikkonsidraw il-proporzjon ta' ħajjitna qegħdin ngħixu ħajja bilanċjata l-ħajjar.
الدمirijiet li jagħtina Alla nilqgħuhom bil-ferħa u nfittxu nagħmluhom. Irridu wkoll nsaqsu illi mill-andament ta' ħajjitna aħna l-Evanġeliċi qegħdin nilagħbu bil-Bibbja jew nissottomettu ruħna għaliha. Mistoqsija kbira din. Ħafna Evanġeliċi ħsibhom biex jilagħbu bil-Bibbja. Ibabsu bil-Bibbja. Għalihom hija passatemp. Hija delizzju. Hija delizzju. Għalfejn naqraw u nistudjaw l-Bibbja biex nibduha. Dak sempliċi, jekk m'intix tagħmel hekk. Iżajja 66 vers 2 il-Mulej qed jitkellem u jgħid illi hu jammar fil-għoli fuq tron merfuħ imma jkompli jgħid lejn dan inħares li dal-bniedem ħares lejn dak li huwa umli u niedem fl-ispirtu u li jitriet għal kelmti. Jitriet għal kelmti. Il-kelma ta' Alla iħallija tagħmel effett fih għal bidla, għal miljorament, għal progress fil-fidi. Wis nibża li tant għandna riżorsi u tant għandna ġid spirituali illi m'għadniex nitredu għal kelmtu, m'għadniex. U dik l-aħħar ħaġa. Meta tassumi illi inti kollox sew. Mistoqsija oħra, iffissat biex iċċekken u tiġġudika l-ħadd ieħor meta inti nnifsi mimli kompromessi segreti illi il-ħajja forsi privata tiegħek jew segreta tiegħek hija diżastru. Imma mbagħad ħin kollu qisek pulizija għaddej bil-lembuba u tagħti t-tumakkil lil ħadd ieħor. Iċċekkinhom. Tumiljhom. Tiġġudikhom. Preokkupat biex tirranġa lil ħadd ieħor filwaqt li inti tinsab ma' weġ ganċ. Meta mur il-belt jiena ninżel it-triq tal-ganċ. Ngħid imħolli waħdi jiena ma grazzi tal-lek jiena. Ganċ. Wasalna fejn wasalna grazzi għal ħniena kbira tal-Alla. Allura iva, irridu naraw illi kif ngħidu bil-Malti biex tiskonġri tkun pur. X'jiġri tiskonġri? Biex kaċċixjati minn ħadd ieħor. Tkun pur. Nsaqsu wkoll hemm xi inkonsistenzi fija nnifsi. Inkonsistenzi illi ħajti tiżgarra. Ma taqbilx. Forsi ħelu ma' sħabek u l-kollegi tiegħek fuq post tax-xogħol. Imma mbagħad mor u mimli qrusa ma' martek id-dar. Possibbli? Kemm hawn nies jgħixu hekk. Kemm hawn nies jgħixu hekk. Rikbin fuq il-bastiment tal-boloħ. Jidhirlhom li kollox sax quddiem ħadd ieħor okej. Bħalli kieku Alla ma jarax is-sigriti tal-qalb. Jew forsi tkanta s-salmi imma mbagħad il-sienek laxk u qasqasi tieħu pjaċir tqatta lil ħadd ieħor bil-sienek. Jew forsi kliemek huwa trasparenti jew ekwivoku. Dak li tajdu you mean it, bħalma qal Ġesu li l-iva tiegħek hija iva u l tiegħek hija le. Jew taqleb u tħawwat tajt u ma tagħmilx. Affidabbli f'kull ma tgħid? Hawn huwa Kristjan. Illi huwa affidabbli. Ta' min jaftaħ. Ta' min jaftaħ. Twettaq kull ma twiegħed. Dan huma Ġesu qed ipoġġina quddiem dawn qed jgħidilna ara, għandkom mera, ittawlu fiha u araw. Araw fiex tinsabu. Ayn Rand li wkoll hija mara filosfa llum ġejjin bil-nisa filosfi. Illi qalet ukoll xi ħaġa ta' min jixtarra sew. Nistgħu ninjoraw ir-realtà imma ma nistgħux ninjoraw il-konsekwenzi tal nkunu injorajna r-realtà. Wow!
kemm hawn nies jinjoraw ir-realtà. Jgħixu bħalli kieku m'hemmx ġudizzju, m'hemmx ġenna, m'hemmx infern. Ħajjithom hija ateizmu prattiku, għaddejjin x'impurtana. Nistgħu ninjoraw ir-realtà u ħafna nies jinjoraw ir-realtà. Però għandek raġun Ayn Rand, ma nistgħux ninjoraw il-konsekwenzi tal-li nkun ninjorajna r-realtà. Alla tal-verità. U Alla ma nistgħux nitqu bih. Jafna. Però xi ħaġa li tikkonfortani immensament jekk nidu l-Apostolu Pawlu wara 30 sena f'appostolat kommess, kien bniedem dedikat, matur, mixol fl-ispirtu, isifer, jivvjaġġa minn belt għall-oħra, jippriedika l-Vanġelu, jgħallem lin-nies, jissawwat, jinxteħed fil-ħabs. U fix-xuħitu kiteb ittra lill-Knisja ġo Filippi u jgħidilhom l-aħwa għadna ma wasalx jinta, għadna ma wasalx. Ara l-umiltà ġenwina tal-Kristjan. L-aħwa jiena ma nikkonsidrax li nnifsi li ġa qatt. Imma ħaġa waħda nagħmel, ninsa l-ħwejjeġ li jinsab warajja, issa fejn fallejt fil-passat insihom. Stqarrhom mill-Alla, Alla wieħed li jaħfirlek, insihom, tibqax tgħix fil-passat. U qal niġġebbed għal ħwejjeġ qudiemi, nisforza lejn l-objettiv għandu skop qudiemu l-Apostolu Pawlu. U jridna li nagħmlu l-istess aħna. Jridna li nżommu dan l-għan quddiem għajnejna biex ma nitlux fi saqien. Nisforza lejn l-objettiv għal premju tas-sejħa ten fuq tal-Alla fi Kristu Ġesu. Illi nkomplu nisforzaw. Pawlu qal għad ma wasalx, imma qed niġri u qed niġri fid-direzzjoni tajba. U allura l-aħwa. Quddiem dal qed jgħidilna Ġesu fis-smieħ tagħna illi nistgħu niddeludu, nistgħu faċilment inqarqu bina nfusna. U n-nies ejja nagħmlu eżami ta' kuxjenza u nafu fejn wasalna. Fiex ninsab. U żgur li ma nistgħux naffordjaw li nissettiljaw fil-medjokrità. Bħala evanġeliċi f'pajjiż mimli bin-nies Alla tagħna xogħol biex nagħmlu. Ħankunu aħna il-pjunieri, ħankunu dawk in-nies illi bil-Vanġelu fuq insienna u f'kull membru ta' ġisimna nappellaw lin-nies biex jifqgħu dil-bużżieqa ta' illużjoni li qed jgħixu fiha. Ħalli jaffaċċjaw ir-realtà. Alla irid, Alla xirid għalina li jagħtina l-aħjar. Mhux jagħtina li jagħtina l-aħjar, jagħtina il-massimu, jagħtina l-affarijiet superjuri. U ċoħe li aħna jkollna l-aqwa relazzjoni, l-aqwa rabta miegħu sabiex iva imbagħad jinqeda bina ħalli jattira lil-nies oħra lejh permezz tagħna. Amen. Aħsbu ftit u rriflettu ftit l-aħwa fuq dak li smajtu. Mbagħad nibdew nitolbu.